Fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena l-użu ta' data bil-mobile żdied b'51% meta mqabbel mal-konsumi reġistrat fl-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Dan ħareġ minn rapport tal-Awtorità tal-Komunikazzjoni l-MCA. Ir-rapport jindika li kien hemm żieda sostanzjali fejn jitlu l-abbonamenti bil-kuntratt tas-servizzi diġitali, ta' televiżjoni, ta' telefon u l-internet, meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena ta' qabel. Ir-rapport tal-Awtorità tal-Komunikazzjoni qal li l-abbonamenti ta' telefon żdiedu b'9.9% meta mqabbel mas-sena li għaddiet u laħqu total ta' kważi 700,000 utent sal-aħħar ta' Marzu. Madankollu fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena l-att ta' nies li jċemplu mill-linja fissa naqas b'mod konsiderevoli meta mqabbel mal-ewwel 3 xhur tas-sena li għaddiet. In-numru ta' telefonati naqas b'23.5% u n-numru ta' minuti waqt telefonata naqas ukoll b'30.7%. Ir-rapport jinnota żieda ta' ftit aktar minn 7,500 abbonamenti tal-internet b'aktar abbonamenti f'servizzi li joffru veloċitajiet ikbar. In-numru ta' abbonamenti għal internet veloċità ta' 100 megabits per second jew aktar żdiedu b'madwar 25,000 fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena. B'mod sinifikanti prodotti li joffru minn 500 megabits per second għal 1 gigabits per second żdiedu b'iktar minn 55,000 matul l-istess perjodu. Bejn l-ewwel trimestru ta' din is-sena u dak tas-sena l-oħra kien hemm żieda ta' ftit aktar minn 5,000 abbonament għal servizzi tat televiżjoni. Kważi 83% tal-abbonamenti li saru fl-ewwel 3 xhur tal-2022 inxtraw bħala parti minn pakkett ta' servizzi. L-abbonamenti bbażati fuq l-IPTV wkoll żdiedu b'iktar minn 5,000. F'dan ir-rapport intqal ukoll li s-settur postali qed jesperjenza kompetizzjoni minn sorsi online u li din intensifikat bisħieħ matul il-pandemija. Minkejja dan l-aħħar ċifri juru li l-volumi tal-posta fl-ewwel kwart ta' din is-sena kienu 3.5% ola milli fl-istess perjodu tas-sena li għaddiet.